Jiena Johan u għandi 29 sena. Naħseb ġiet mod naturali meta konti qed fuq il-medja soċjali, speċjalment fi żmien il-pandemija, għax inħoss li ovvjament dak iż-żmien kulħadd dar għall-medja soċjali kienet isa l-unika tieqa għal x'qed jiġri hemm barra u bdejt nara ħafna bdejt ninnota li fuq il-medja soċjali dejjem ikun hemm l-istess tip ta' nies li jidhru perfetti, li għandhom dan il-ġisem perfett li kulħadd jimmira leh. U meta rajt nies oħrajn li forsi huma ta' daqs ikbar jew mhumiex ta' dik id-dera perfetta li qed juru lhom infushom fuq il-medja soċjali, kienet xi ħaġa li xtaqt nagħmel jien ukoll biex fl-istess ħin anki nuri lil ħaddieħor li kulħadd għandu s-sabiħ tiegħu u m'hemmx għalfejn tkun f'din il-kaxxa perfetta ta' x'inhi d-dera tiegħek x'għandha tkun id-dera perfetta. Onestament, għall-ewwel ħsibt li tkun xi ħaġa li qed nagħmel għal gost biex nara x'jiġri u fil-verità kien hemm ħafna rispons. Bħala persuna LGBT kelli ħafna nies li batuli li qaluli inti tagħtini l-kuraġġ li nħossni aħjar dwar kif jiena. Naħseb li speċjalment fid-dinja tal-LGBT kultant nifukaw ħafna fuq id-dera perfetta li biex inti tkun aċċettat jew li ssib li mħabba irid ikollok din id-dera perfetta u fil-verità mhuwiex il-każ. Jiġifieri kien hemm ħafna iktar rispons pożittiv milli stennejt ngħid il-verità. Iktar kien każ ta' nies li qaluli malfejn qed issib il-bżonn li titfa' dan it-tip ta' kontenut jien naf li jkollok ritratti tiegħek fejn turi żaqek barra pereżempju. U onestament iktar dawk it-tip ta' kummenti iktar ġew minn nies li forsi ma tantx jafuni jew li huma stess iħossuhom skomdi kif jidhru. U in ġenerali però ma ħallejtix taffettwani, kien hemm nies li anki kellimthom lura bil-kelma tajba u spjegajtilhom x'kien il-messaġġ wara dak li għamilt jew għalfejn qed nagħmel dak li qed nagħmel u normalment dak li jkun kif jirċievi dik ir-risposta isu joqgħod kwiet għax ma jistennix li l-persuna ħa tagħtih risposta, jiġifieri ma affettwatnix daqshekk ngħid il-verità. Inħoss li Malta voli ovvjament suppost wasalna f'punt fejn li tkun LGBT m'għandix tkun problema u hija xi ħaġa aċċettata, inħoss li fil-prattika is-soċjetà għadha ma mxietx sa dak il-punt ngħid il-verità u nara ġejja minn kwalunkwe ġenerazzjoni ma nħoss li hija xi ħaġa tal-ġenerazzjoni tal-ġenituri jew in-nannit tagħna, nara anke nies iżgħar fl-età li xorta ma jaqblux jew mhumiex komdi b'affarijiet relatati mal-LGBT anke pereżempju hawnhekk nixtieq insemmi l-iktar ħbieb tiegħi stess li huma trans pereżempju, nħoss li l-issue ta' li tkun trans huwa issue kbir u nara ħafna żgħażagħ li huma stess iħossuhom skomdi li jitkellmu fuq l-identità tagħhom għax jafu li ħajaqilgħu ħafna battibekki. U onestament jiena kull ma nħoss, kull ma nista' ngħid huwa li naħseb jiena bħala persuna LGBT u oħrajn bħali li aħna nħossuna komdi fl-identità tagħna u komdi nitkellmu kif qed nitkellem jiena, aħna għandna nkunu n-nies li nitkellmu iktar u naqbżu għal dawk li forsi jew m'għandhomx vuċi jew mhumiex komdi jitkellmu. Jiena stess ġieli għamilta, mhux ħan nidħol f'dettalji, però kien hemm sitwazzjoni ta' xi ħadd li naf li huwa trans li qatt għandu 20 sena u li kienet jitkellem fuq l-identità tiegħu fuq il-medja soċjali u anki f'intervisti u li beda jaqla ħafna kritika personali u prattikament jiġi attakkat. U jiena stess tkellimt pubblikament favorih nipprova naqbes għalih għax ħassejt li tant kienet jiġi attakkat li hu stess beda jiddubita jekk għandux jitkellem onestament dwaru nnifsu. Ġifieri dik inħoss li għandna bżonn nagħmlu bħala komunità LGBT aħna stess. Naħseb li speċjalment f'dan iż-żmien ta' San Valentinu naħsbu ħafna fuq l-imħabba ta' bejn il-koppji. U l-verità hija li tħobb lilek innifsek huwa kważi l-iktar ħaġa importanti qabel kollox.
Jiena personalment meta ħriġt bħala LGBT issa forsi l-qasnaf kemm ilu naħseb 6-7 snin ilu kien vjaġġ biex nitgħallem inħobb lil innifsi. Huwa vjaġġ li jista' jdum, kulħadd irid jgħaddi mill-vjaġġ tiegħu hawn min dam snin u snin biex jaċċetta lilu nnifsu. Ġifieri inħoss li m'għandniex ninjoraw l-importanza li nidħlu ftit fi nfusna u nħobbnu lil nfusna u wkoll li ma nippruvawx nidħlu f'relazzjonijiet ġodda sempliċement biex inkunu f'relazzjoni. Nħoss li din hija anke problema kbira, nħoss li hija problema maż-żgħażagħ li forsi hemm din il-fissazzjoni li rridu nkunu f'relazzjoni biex inkunu kuntenti, irridu nsibu l-imħabba mingħand ħadd ieħor biex inħobbnu lil anfusna, mentri fil-verità verament nemmen li għandha tkun bil-kontra.